Grupp ta' pubblikaturi Maltin qed jappellaw sabiex issir laqa b'mod immedjat mal-gvern ta' Roberta Bela bilan li jkun issalvagwardjat dan is-settur u sussegwentament il-lingwa Maltija. Fis-sqarrija BDL Books, Chuck Limited, Horizons, Kite Group, Kodba Kalleja, Merlin Publishers u Mitzi Books qalu li preżentament is-settur tal-pubblikazzjoni lokali għaddej minn trasformazzjoni problemi mill-aktar diffiċli b'riskju serju għal dan is-settur. Il-pubblikaturi spjegaw l-ispejjeż tagħhom qed jisplodu il fuq bid-distribuzzjoni qed tesperjenza żieda f'perjodu meta numru ta' ħwienet mhux ikollhom għażla oħra għar li jagħlqu l-bibien tagħhom darba għal dejjem. Apparti minn hekk huma rew tħassib kbir għal fatt li jekk din l-industrija tmur lura, il-lingwa Maltija kapaċi tintilef u għalhekk appellaw għal diskussjoni mal-gvern sabiex jippreżentaw il-proposti tagħhom. Intqal ukoll letteratura Maltija għadha ħajja għal fatt li jippubblikaw numru ta' kodba għall-iskejjel. Il-pubblikaturi sostnew li l-gvern ta' Roberta Bela għandu jirrikonoxxi li dan is-settur jinsab f'sitwazzjoni mill-aktar serja u jeħtieġ azzjoni immedjata għal ukoll li dan is-settur ilu żmien twil jingħata il-ġenb u ħaqqu ferm aħjar. Intant fi stqarrija Penn Malta uriet appoġġ totali lill pubblikaturi Maltin dan għaliex qed jaffaċċjaw diffikultajiet kbar ikkawżati mis-sitwazzjoni ekonomika attwali. Dan apparti li sostniet li hija konxi l-appelli tal-pubblikaturi ilhom snin sħaħ jaqgħu fuq widnejn torox.